Il-kap tal-Oppożizzjoni għalaq 3 snin fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Iżda dan l-anniversarju li normalment iwassal biex issir analiżi minn ġurnalisti u opinjonisti ta' dak li jkun sar, għadda mingħajr ma kien innotat mill-ġurnali ewlenin f'pajjiżna. Ebda gazzetta ma ħasset li għandha tiddedika spazju prominenti biex tara x'wettaq il-kap tal-Oppożizzjoni fl-ewwel 3 snin tiegħu u l-viżjoni tiegħu x'qiegħda toffri lil pajjiżna. Xi ħaġa li mistennija tkompli żżid il-pressjoni fuq id-direttur tal-informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet li diġà qed jaffaċċja kritika kif dan wassal biex il-kap der bħala irrelevanti. Intant fl-uniku analiżi dettaljata li saret dik fil-kulħadd intqal li l-Partit Nazzjonalista ma jistax ikun negattiv biss. L-eks ministru opinjonista Michael Falzon qal l-aktar problema li naħseb li għandu Simon Busuttil li għadu ma qalx b'mod ċar x'qed joffri l-Partit Nazzjonalista meta jerġa' jkun fil-gvern. Żied li għalkemm wieħed jista' jargumenta li fadal sentejn, Falzon insista li l-PN ma jistax ikun negattiv biss u jeħtieġ jibda joffri alternattiva serja għall-gvern ta' Muscat. Falzon jitkellem ukoll dwar kif Busuttil naqqas l-importanza tad-demokrazija u t-tmexxija nadifa meta kwistjonijiet frivoli jingħataw importanza bla proporzjon. Kumment ieħor kien ta' Simon Merċieqa, wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista. Għalkemm jargumenta li mill-għażla li kellu l-Partit Nazzjonalista Busuttil kien l-aħjar wieħed, żied li pazjent ma jistax jieqpa' jieħu pariri mingħand tobba li marduh. Dikjarazzjoni li tista' tfisser li Merċieqa jindika li fil-PN ftit li xejn inbidlu l-affarijiet. Il-perit Robert Musumeci qal li riga ta' Busuttil mhux dejjem tirrikonċilja mal-kejl tal-immoddi. Il-ġurnalista Nicole Buttigieg innotat kif jgħid ħafna kliem sabiħ iżda meta jiġi biex jaġixxi isiba diffiċli. Tispika wkoll il-karikatura tal-istess ġurnal li turi lil Busuttil jaqsam kejk bil-kliem double standards, ebda viżjoni, negattività, kontra Malta u eżaġerazzjoni fuqu. Intom smajtu b'xi proposta fuq l-ekonomija minn Simon Busuttil f'dawn it-3 snin? Le, ma smajniex, ma smajtx. Le, ma smajtx. Fej. Le, ma. Inti. Ma nafx xejn. Smajt b'xi proposta jagħmel Simon Busuttil għall-ekonomija? Le. Xej, assolutament. Sija fejjat. Assolutament. Nitkellmu ħafna ma ngħidu xejn. Le, dal-axħar ma smajtx, dal-axħar jumejja u tlieta jekk ħarġa. F'dawn it-3 snin in ġenerali smajt b'xi waħda? Ma niftakarx eżattament, ma nistax ngħidlek eżatt. U inti smajt b'xi proposta? No. Le, Lim taħseb li kienet l-ikbar proposta li għamel Simon Busuttil għall-ekonomija f'dawn it-3 snin? Ma smajtx xejn, għandu xejn. Fuq l-ekonomija li semmew il-bieraħ fuq it-trasport imma fuq l-ekonomija ma smajt l-ebda proposta, minix ngħid li ma għamilx ta' ma jidhirlix li kienet on public. Jena li nisimgħu ma qdar biss. Hija ma nisma' xejn tajjeb minn għandu. U qatt ma ħarġet proposta waħda fit-3 snin minn ħalqu la hu u laqas sħabu il-kandidati la fil-Parlament u laqas barra l-Parlament, laqas tal-Parlament Ewropew li qegħdin hemm fuq li tal-huma li fri tikraw jagħmlu ħsara l-Malta ma jafux.